L-Aqda Repubblika qed tkompli bil-kampanja tagħha kontra pajjiżna anke f'istituzzjonijiet Ewropej. L-ewwel permezz ta' protest ġudizzjarju fil-qorti kontra riforma fl-inkjesti. Imbagħad f'video l-ex Chief of Staff ta' Hosting Gatt, Manuel D'Elia, ħabbar li jagħmel preżentazzjoni lill-uffiċjali tal-Kunsill tal-Ewropa kontra din ir-riforma, kif ukoll kellu laqat ma' uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk D'Elia sostna li r-riforma tista' twassal biex inkissru drittijiet fundamentali. Dan huwa diskors simili immens għal dak tad-deputat Carol Aquilina li qed jisostni li l-Gvern irid joqtol lil xi ħadd b'din ir-riforma. D'Elia sostna li Dr. Abela qed jitkellem b'mod vjolenti kontra l-Aqda Repubblika, filwaqt li sejjaħlu infantili. Sostna li l-Gvern għandu obbligu li jpoġġi mal-Aqda Repubblika u jitkellem magħha. Huwa qal li qed jitkellmu mal-istituzzjonijiet Ewropej ħalli la ma jismax mill-Aqda Repubblika jisma' minn ħadd ieħor. Tkellem ukoll Jason Azzopardi li minkejja li t-talbiet għall-inkjesti li jagħmel fi żmien il-festi ġew miċħuda mill-qrati kompla jsostni li hemm bżonn titwaqqaf ir-riforma. Huwa qal li bil-protest ġudizzjarju hu qed jagħti l-karta s-safra lill-Gvern Laburista. Sostna li dan huwa attentat biex Dr. Abela jwaqfu milli jiftaħ inkjesta fuqu. Ta' min jifakkar li l-ex deputat nazzjonalista u stess ammetta kemm il-darba li gideb meta ressaq akkużi fuq uffiċjali għolja, pereżempju s-segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol. Inaqqat magħhom ukoll l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. Sostna li r-riforma tal-inkjesti tmur kontra r-regoli ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea. Qal li l-Prim Ministru huwa sfaċċat f'dan l-attentat biex jnaqqas id-demokrazija f'pajjiżna u s-saltna tad dritt.